wara li l-Partit Nazzjonalista ħareġ fil-pubbliku jqatta l-karti kollha ma' James Kawki, l-aħjar li kellu fuq Bormla, u fi stqarrija ġab l skuza f'qira l-kandidatura tiegħu ma reġax ġiet approvata għax dan kien kontra l-istatut tal-partit tal aktar minn sentejn, il-fatti uru mod Fil-fatt Kawki ba' jiġi kontinwament mistiden fid-dar ċentrali sal-aħħar żminijiet tal laqatta s sindki u l-minority leaders tal-partit dwar l-andament bitħejja l-elezzjonijiet li jmiss. Iżjed minn hekk segretarju ġenerali Michael Piccinino nnifsu li se li għadda kienet jiġri waraħ biex jimla n-nominatiju. Sussegwentament anke l Bernard Grekin nifsu konfermalu u d-dimxida li ma kienem lebda problema bil-kandidatura tiju u li kollox kien sew. f esklusiva li tal dan l-istazzjon, għabel bisħarġet l-istqarija tal-Partit Nazjonalista, kaw ki jispiega fil-dettal kif ġraw l-affarijiet, l-interventi anke minn terzi biex jismu jaddi u d-dim l-ezekutif nazjonalista għall-approvazzjoni u telefonata partikolari minn uffiċaroli tal-partit li wis probabli ċaħditu minn jerġu l-elezzjoniet li jmis. li saret il nominatiju segretario ġenerali kawki għalli kim mitlu pi Hussein f-konġur uħran terna bix kapatu għalli Bernard Grek meta ta' rifjuta l inkwiet. Majt li jistajm forsi jem min dat li fi kolla maċen fiduċja f-Bernard Grek u una falfi għinti ċempilli etlu pero inti tafna qabel, hħidim tmi qabel u kontem minti u attivista għal ma kontijen Għetlu jina count me out. Għatlu jena meta Lorenz għon di l-elezzjoni bil-gbir, jien kont parti mill-istafti u mar id-dar id-dar. Kull ma kien, kien, fissam il-parti, tlaqas komitati ma kont ħalt, għalli kont nemmen li jem bżon dem U saħret, Anke jekk il-Partit Nazzjonalista fl-Istqarrija qal li finalment l amministrativ tal-partit deċida li ma jħallix li James Kawki joħroġ għall-lezzjoni fismu, kien il-kap stess li għallu li assolutament ma kienem lebda l problemi bil-kandidatura tiegħu f'Marzu li għadda fil-preżenza ta' xieda. Iżjed minnek, l-argument tal-Partit Nazzjonalista li Kawki kien ilu minn qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali imur kontra l-istatut tal-partit u anke jħeġġeġ persuni jivvotaw favur kandidati ta' partit u jinkludu oħrajn minn partiti differenti ma jreġix lanqas. Dan għax kif format One għan news bl-istess argument kien il-Partit Nazjonalista stess li jissa prova kandidati għora l-istess konsilta Bormla meta dan kien saħan sitra d publikament li jissu il-mara u tfal kien jgħat jappoġġaw l-mesċej laburista Roberta Bela. Kiku u kol ma s sir insistenza minn piċenino fjannar li għadda biex kaw kim l-nomina kif tiċet korrespondenza li radan l-istazzjon u kontinuament ba' e seraħlu rasu inklus meta laqaw fl-uffiċu u xar li għadda. F'Ġunju ta' sena l-oħra Piccinino u koll talab fil-kawki biex jaħseb fih fl-appoċ meta s-segretarju ġenerali kontesta elezzjoni interna dik biex jitla fil-Konsil ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Pala minority leader, kawki u koll ba' eġi mistiden għallaqat fil-dar ċentrali biex jiddiskuti l-andament. Għalieħ kollox kien normali u għatma ma' s xi xieħħaġa sa fl-axħar jem bel u plus 1. Kas kurjus, ħafna. Għaramma, tejt li u Għalix inti fil-ħin li għed t-istenna kummes li inti memx problemi. Ma t-konsidrax t ma jena ma nħarġi la ma jriduniċi u għadaver, imma ma kienem problema li għed t-għajt, għantellu ħrajn. Sa l-axħar nipqaw intellu kandidati u jinti, jinti problema li t min tal-bidu. kien diskors, nidlu jen, naturali, normali. Fitmim l-intervista mawan, għan, kawki għajem id-dubju dwar l-interessi tal-Partit Nazjonalista. Partit Nazjonalista jaffordja, meta ma' kienxem kandidat l qas interessati juħorġu u jitolbu li li konvinċijom biex jikunem kandidat mill-eżempju tijaj, biex jikunem kandidat interessar ruħu jgħin il-lokal. Għarra kif umbat, titlobni jinti biex noħroġ. Namillek li jimil, tibbaħt li li jinti rajta li jimil, għax ma' li email, li jannar ta' nejdu. Naslu għal-kinta tan-numinazzjonijiet, sanni barra. L-intervista sħiħa ma James Kaukietti xandar fuq il-port il-tana,